Il-Gvern da skema ġdida mirata lejn in-naħħala Maltin u Għawċin blan li jsaħħaħ is-settur tal-għasel u jippromovi l-biodiversità fl-ambjent rurali Malti. Din l-inizjattiva mħabbra mill-Ministru għall-Agrikoltura, s-Sajt u Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo hija kofinanzjata minn fondi Ewropej u fondi nazzjonali. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru Refalo qal li din l-iskema b'fond ta' 30,000 euro għandha lan li tkompli ssaħħaħ il-livell tal-għasel Malti, żied li dan se jsir b'mod konkret b'azzjonijiet li ffaċilitaw l-informazzjoni u l-arfin tekniku, il-kontroll tal-mart u appoġġ għal metodi ta' produzzjoni u kontroll tal-kwalità. Ma' TVM News Martin Pizzani, Senior Manager mal-Aġenzija għal Pagamenti Agrikoli u Rurali, spjega kif se jitqasmu dawn il-fondi. Disseminazzjoni ta' informazzjoni ġifieri fil-kuntest tal-apikultura lokali, ġlied miżuri biex jiġġieldu l-varroa li hija marda li teffettwa ħafna lin-naħal. Hemm ukoll ġifieri taħt din il-miżura wkoll ikunu jistgħu jirripopolaw jew il-kaxxi tagħhom jew inkella jerġgħu jfornuhom mill-ġdid ikollhom xi ħsarat. Hemm ukoll flus assenjati biex isiru analiżi ta' kampjuni ta' għasel. L-applikazzjonijiet jistgħu jiġu preżentati bejn it-28 ta' Lulju u l-14 ta' Awwissu li ġej.